Il-gvern jad diskussjoni diskussjonijiet avvanzati ma l-assoċjazzjoni tal persuni s-siljek f-Malta biex iħabbar skema ġdida li mis-sennija l għal-prodotti gluten free. Għabbar dan il-segretarju Parlamentarja Saha saxħa Chris Fern war li kien għati zuri t-neddija tal inja ġdida ta' prodotti gluten free mill-kumpanija Golden Harvest. Palessa ed fi stadju avanzat ta' diskussjonijiet ma' l associazzjoni ta' Siljak f'Maltija, kifu kol ma' l-stakeholders oħrajn, fil-ġranet il ġejjin kun nistaw nħabru d-dettalli ta' din l-iskema liħat kun ta' beneficju għal pazjenti li jibatu bi gluten intolerance. Chris Fern ħabbar ukoll li l-Gvern se jkun qed jirrevedi s-sistema preżenti ta' kif persuni sirjek bil-kartuna s-safra jistgħu jiġbru l-prodotti tagħhom. Bħalissa dan jista' jseħ biss miċ-ċentru tas-saħħa ta' Birkirkara u għalhekk huwa żied li din mhux flessibbli bizzejiet. Is-segretarju parlamentari fisser kif Malta hawn madwar 1200 persuna li ma jistgħu jiklu ebda tip ta' amha. Għal-daqstant u l-investiment ta' 350.000 euro mill-kumpanija Golden Harvest. L-imman investiment se jwassal sabiex għal l-darba jissuq maħdi kolu prodotti gluten free li huma friski. Fid-dawl ta' dan l-investiment sostanzjali, il-segretarju parlamentari ziet li l-gvern jgħat javan għal-possibilitajiet biex introduċi aktar prodotti minar amħ għal-beneficju tal-komunità siljek f-pajizna għal għverna għedin kol n-konsidraw sistemi ġodda kif n istunenu pazienti li juma asiliak biex u un varjeta ħjar ta' prodotti li jistaw jihdu li juma grutin friju ta' jepal